L-Aġenzija Żgħażagħ permezz tal-fondi tal-Erasmus Plus implementat proġett ta' detached youth work. Ix-xogħol tagħna kien li nduru fit-toroq tal-Kottonera fin-naħat isfel ta' Malta u nitkellmu maż-żgħażagħ li nsibu. U ngħidulhom li aħna youth workers u fejn nistgħu nkunu ta' għajnuna. Dan il-mod serna nafu ktar li żgħażagħ minn fejn ġejjin u kif nistgħu nikkollaboraw magħhom. Min ikollu bżonn informazzjoni dwar l-iskola, oħrajn dwar kif jistgħu jfittxu xogħol u oħrajn xi ħadd li jitkellem miegħu. Iż-żgħażagħ drawna u jafu kif nistgħu ngħinuhom u jkun hemm ħafna drabi jgħinu sħabhom ukoll dwarna. Kull darba li ntaqgħu magħhom insiru nafuhom iktar u nifhmu iktar kif nistgħu naħdmu magħhom. Mill-esperjenza tagħna rajna li detached jaħdem l-aħjar flimkien ma' servizzi oħrajn tal-Aġenzija. Għalhekk l-Aġenzija Żgħażagħ ħolqot servizz ġdid fil-Kottonera fejn grupp ta' youth workers qed imexxu ċentru għaż-żgħażagħ inkunu preżenti iktar fl-iskejjel sekondarji u iktar fit-triq. Xogħli huwa li mmexxi dan is-servizz li nikkoordina l-youth workers u nara kif nistgħu naħdmu aħjar fil-komunità. F'diversi sitwazzjonijiet nitkellem fi semm iż-żgħażagħ u nieħloq ukoll sitwazzjonijiet fejn iż-żgħażagħ jkun jistgħu jitkellmu għalihom nfushom. Dan ix-xogħol qed inħallu impatt fuq il-ħajja ta' ħafna nies.